Il-fażi tal-kostruzzjoni tal-blokka ta' housing soċjali fiż-żona ta' Ċawla fir-Rabat Għawdex b'investiment ta' 1.2 miljun euro mistennija li titlesta sal-aħħar ta' din is-sena waqt li sal-bidu tas-sena li ġejja jibdew il-finishings fuq 8 appartamenti involuti. Dan il-proġett li se jżidu jimmodernizza l-akkomodazzjoni soċjali fil-Gżira se jkun qed joffri wkoll aktar spazju pubbliku lin-nies. Fi żjara li għamel fuq il-lan tax-xogħol il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dawn l-appartamenti saħansitra se jkunu mamrin blift. Camilleri aċċenna wkoll għat-tisbieħ tal-madwar taż-żona biex il-familji jkollhom spazju rikreattiv ieħor f'ambjent mill-isbaħ. Il-proġett ta' riġenerazzjoni qed isir fuq medda ta' 3750 metru kwadru li 330 metru kwadru minnhom biss jiġifieri 9% tal-ispazju eżistenti se jkun iddedikat għall akkomodazzjoni soċjali. Il-bqija tal-ispazju ta' 3 omniet se jiġi ġenerat bandli, outdoor gyms, żona rikreattiva u landscaping estensiv. Il-Ministru fakkar li permezz ta' dan il-proġett qed jiġi modernizzat u mkabbar ukoll il-pitch tal-futbol eżistenti. Minn barra hekk se jiżdiedu wkoll is-siġar u l-arbuxelli fiż-żona fil-waqt li se tiġi installata sistema ta' dawl ġdida. Tlet xhur ilu propju bdejna l-proġett ta' Ċawla, proġett li ser jinkorpora fih propju 8 appartamenti fi blokka ġdida li sa xahar ieħor il-kostruzzjoni ta' din il-blokka ser tkun lesta, 8 appartamenti li l-kol kemm huma għandhom mhux biss ser ikollhom anzi il-lift li jkun qed propju jagħti l-aċċess il dawn l-istess appartamenti, iżda 8 appartamenti b'kitchen dining living, spazju użaw aktar minn hekk, 3 bedrooms li propju ser ikun jistgħu jospitaw il-familji propju f'din il-blokka ġdida. Il-Ministru temm jgħid li dan il-proġett holistiku jikkumplementa l-viżjoni tal-Gvern biex joħloq aktar spazji rikreattivi għal familji Maltin u Għawċin.